se jmut. Qalbu għadha tħabbat normali u dan huwa fattur importanti ħafna. X'intom tistennew biex toperaw? Ma l-iskola bżonn juża. Titgħallem tikteb u taqra. Titgħallem tħaddem moħħok. U meta tikber ma jkollok bżonn ħadd. Nannu għallek hux. X'qalli? Biex nibda mmur l-iskola. Ġejja miegħek. Le m'hemmx għalfejn. Irrid niġi. Xi ħaġa tajli li għandi niġi miegħek. Hekk bħal donnu hemm xi ħaġa tissejjaħli. Xi ħaġa qed issejjaħlek? X'tistenna? Min ikollu ħafna edewwa, illum jew għada idabbara. Iva. Kienu ħbieb tiegħu qabel imma illum saru edewwa kbar.